Peter Karwana Galizja, raġel tal-blogger nazjonalista Defni Karwana Galizja, fi xiri ta' dar Malta tħallas iktar mid-dopju mill-iddikjara. Waqt il-Komitat tal-Kontijiet Publiċi fl-2004, l-Avukat Karwana Galizja kien qal li huwa kien ftijem li tħul mill-konsulenza tijaw dwar i xiri ta' dar Malta ma jaqbis l-14.000 euro. Iżda jirriżulta li fil verità u għadaħar 30.000 euro dan skont kif ġi rapportat fil-gazzetta illum. Dar Malta tins fil-qalba ta' Brussell eżattament faċċata tal-bini tal-Kummissjoni Ewropea. Din il binjeta ta' seba solari ġit identifikata mill-ex rappresentant permanenti ta' Malta għal brussell Richard Kalkija Karwana, wara li kien inata l-inkarigu minnant l-ex prim-ministru Eddie Kadami. L-avukat Karwana Galizia metta fil orti li huwa nata l-konsulenza għaxxili ta' dar Malta b'sempliċi telefonata minnar għatman ħarġu tenders jew espressjonijiet ta' interess. Kien f'ġunju tal-2003 meta Peter Karwana Galizja irċiva telefonata minnant iċ-ċermen tal-Mimkol Ivan Falzon, fejn dan talbu biex jgħin fi x ta' proprjetà fi Brussell. Karwana Galizja metta li għatma ma kien applika sabiex ikun konsulent u għalek kien sorpriż ħafna bit-telefonata. Meta nħasar bħala konsulent l-avukat Karwana Galizja għalli li għalan għazbis kien jaf xkienet tajt il-liġi belġjana dwar l-akwis sal l-propieta. U għak li għatma ma kien daħal fil-bini ta' dar Malta izza dejjem kien raħbis minn barra. Karwana Galizja metta mistoqsi dwar l-ħlasijiet li ħal konsulenza tijaw u kien wieġeb li dawn kienu jvarjaw skont lawer li rejt eżattament bejn 25 u 35 liri maltin bil vatt esklus. U għakin mitlub jgħati s-sijma tal miżati tijaw, dawn il miżata ma kellomx jgħabżu 6.000 liri maltin, jiġi firi 14.000 euro. Jirriżulta iżal li għaxxolta konsulenza fuq il-xiri ta' dar Malta, karwana Galizja eventualment daħħal 3,500 euro, iktar mid-dopju min kemkin id-dikjara.